Fil-qorti tkomplet il-kompilazzjoni tal-evidenza kontra Liam De Bono ta' 17-il sena li jinsab akkużat bl-attentat taqtil tal-kondistabli Simon Schembri biex xieda ewlenija llum tkun ta' Simon Schembri innifsu. Huwa qal li fid-direzzjoni lejn Ħalluqa fejn ix-xħin wasal ħdejn l-aeroport l-antik huwa nnota karozza tat-tip Mercedes bil-ħġieġ skur ħafna u mar fuq in-naħa tax-xufier u tabtablu fuq il-ħġieġa. Stqar li żagħżugħ niżżel it-tieqa u sabu bis-sit imniżżel kollu. Innota li żagħżugħ lanqas biss kien libes is-seat belt u qal li żagħżugħ biex imur fuq il-waqfa tal-linja ħdejn ir-roundabout tal-Monument ta' Ħalluqa mar jistennieh hemm fuq il-mutur u wara xi 4 jew 5 karozzi iż-żagħżugħ wasal. Schembri ddiskriva kif iż-żagħżugħ daħal skuntrat. Schembri saqsa liż-żagħżugħ għad-dokumenti għalli ma' mistoqsija żagħżugħ qallu huwejja ħallini. Wara dan huwa mar jiċċekkja number plate sakemm huwa kienet jistenna iktar informazzjoni fuq il-każ. Fir-rakkont tal-inċident huwa stqar li hekk kif kien għadu quddiem il-vettura mal-ġenb tagħha madwar 2 u 3 metri fejn kellu qiegħdu mollija u qal li jiftakar lil De Bono jafas il-gass u jiġbed il-ġewwa l fuqu. Huwa kompla billi qal li jiftakar li ġie fuq il-bonnet tal-karozza fil-waqt li jipprova jaqbad ma' xi ħaġa biex ma jiżżerżaqx l-isfel. Ftit tal-momenti wara huwa żżerżaq l-isfel. Jiftakar li għadda minn taħt il-magna u l-ewwel tajjer b'nof ġismu jinqabad taħt il-karozza u qal li rat-tajjer tan-naħa tax-xelluk jola daqs pulzier mill-art. Schembri kompla fejn qal li xi ħadd qabdu min idu u hu beda jgħajjad bluġieħ. Kien deskritt ukoll li Schembri kellu ħelmet tajba u kien minħabba din il-ħelmet li kienu evitati ġrieħi gravi. Huwa qal li l-ġrieħi li ġarrab jinkludu 11 il-kustilja miksura, kiser spaltu li eventwalment saret l-operazzjoni bi spaltu tiġi qrib in-normal u huwa qal ukoll li spiċċa bġerħa kbira f'sidru. Spjega wkoll li kellu black eye kbira f'lajn il-lemenija. Fil-bidu tal-kumpilazzjoni ntqal il-mobile ta' De Bono ġie inċertettat mill-Pulizija bl-għajnuna mill-Europol biex jaraw kien xem aktar informazzjoni li tista' tkun ta' għajnuna. Dan wara li Liam De Bono ma rridx jagħti il-password tal-mobile tiegħu lill-Pulizija. Tul il-kumpilazzjoni wkoll Liam De Bono qam bil-wifqa u qal li jiddispjaċih b'dak li kien wettaq. Il-qorti qaltlu li ma kienx il-mument li jitkellem iżda ħadet in-nota. Id-difiża saqsiet mill-ġdid lil Schembri għal xiex huwa ma ressaqx minn quddiem il-karozza. F'dan il-waqt il-maġistrat intervjena u qal li għal din il-mistoqsija ġa kienet ingħatat risposta. Qabel aġġornament tal-każ intqal li kien se jittella jixed missier l-akkużat Liam De Bono, Anton De Bono, iżda ntqal li Anton De Bono ma rridx jixed. Il-każ se jkompli jinstema fis-7 ta' Settembru fil-11 ta' filgħodu.